Qed ikompli jidher biċ-ċar kif il-ġlied fil-Partit Laburista kull ma jmur qed jiżdied. Fil-fatt qed ikompli jirrenja l-ġlied bejn dawk fih dan il-Partit Laburista. Ajjat, insulti u kliem baxx. Dan kollu flaqa bejn il-Kunsill Lokali tal-Qala b'maġġoranza Laburista u uffiċjali tat-Transport Malta biex tkun diskussa r-rotta tal-karozza tal-linja tal-Qala. Fost diversi battibekki u tajjir, is-Sindku Paul Buttigieg saħaq li t-triq ta' quddiem ir-residenza tiegħu ma kienx tiflaħ trakkijiet kollha li jgħaddu għal barrieri li hemm fl-istess raħal u lanqas għall karozzi tal-linja minħabba l-konġestjoni li tinħoloq. Ma dan li qal is-Sindku diversi residenti preżenti qablu miegħu hekk kif ta' kuljum ibatu minn din il-problema hekk kif it-triq waħda dejqa u ammont kbir tat-traffiku jgħaddi minn hemm u kien proprju hawnhekk fejn bdew l-argumenti. Kemm il-Viċi Sindku Laburista Vanċefaj u l-Kunsillier Laburista Joseph Buttigieg gidbu lis-Sindku u ċaħdu l-proposta tiegħu. Il-Gazzetta tal-Mument irrapportat dan kollu u kif din il-ġlieda bil-kliem daħlu saħansitra qraba tas-Sindku fejn bdew jisqu biex ma jsirux iktar bsatem fir-roti u jitħalla jaħdem bil-kwiet. Il-Gazzetta kwotat ukoll il-luħut mir-residenti li qalu li għal snin twal dawk mitla tas-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qed jagħmlu minn kollox biex ikissru lis-Sindku tal-Qala. Hekk kif dan u kanvażer tal-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana. B'hekk ħareġ biċ-ċar li mhux fil-Kunsill tal-Qala biss hemm minġlied iżda wkoll bejn is-Segretarju Parlamentari u l-Ministru għal-Għawdex. Iżda minkejja l-manuvri li saru biex Paul Buttigieg ma jerġax jiġi elett fl-aħħar elezzjoni u xorta ġie elett bħala s-Sindku tal-lokalità. Dakinhar tar-riżultat tal-elezzjoni, dik li kellha tkun festa tar-rebħa fil-Qala spiċċat f'ħafna ġlied hekk kif il-pjan sfaxxa fix-xejn. U b'hekk il-Kunsill Lokali ilu għal snin twal ma jara għaqda bejn il-membri filwaqt li r-residenti jinsabu jisseffnu fin-nofs ta' dan kollu.